Taħlita ta' emozzjonijiet, kemm il-ġenituri kif ukoll mit-tfal, hekk kif bdiet sena skolastika ġdida. Mal-31,000 student it-tnejn filgħodu ritornaw lura l-iskola fl-iskejjel tal-Gvern. Kienu ftit iktar minn 19,000 li bdew f'livell primarju u ma 12,000 f'livell sekondarju. It-tnejn 23 ta' Settembru, għal ħafna tfal illum hija l-ewwel ġurnata tas-sena skolastika ġdida. Għalhekk ġejna quddiem il-Kulleġġ San Ġorġ Preka f'Raħal ġdid biex naraw ftit x'jaħsbu ġenituri u tfal dwar din is-sena li ġejja. Tfal mistħija u oħrajn fuq tagħhom, min bid-bissima kbira u min bi ftit dieqa l-vakanzi issa ntemmu. Min jilgħab u jiġri fil-bandli ta' quddiem il-kulleġġ u min id-fit mal-ġenituri. Eċitati ma tfalu. All right. Somma, ma tant sew. X'timmissjom. Naqrib saw biex tħossa naqra ma kuntent li terġa' tibdaw. Tajjeb, imma daqsxejn eċitata. Ħtafna l-okkażjoni biex nistaqsu lil xi tfal x'inhu wħud mill-affarijiet sbieħ li ġib magħha l-iskola. Il-pi u Mezz l-iktar li meta nitla sena ġdida nkun naf oħra ġodda jkolli iktar ħbieb. Għax nintaqa' ma' ħbieb ġodda u jkolli teachers ġdida. One News jawgura lill-istudenti u l-edukaturi kollha fil-bidu ta' din is-sena skolastika.